Niftakar li meta kelli xi 7 snin l-allima darba għaltinna li kien se jsir proġett ta' riċiklaġġ tal-alluminjum. Mingħajr ma nafu narmu ħafna materjal li jkun għaqli ħafna li wieħed jirreċiklah. Għalhekk kienu se jagħtu 5 ċenteżmi għal kull bott tal-luminata magħmul mill-alluminjum. Tat-tfal li konna tgħid kemm fraħna, kien mod faċli ħafna kif nistgħu naqilgħu xi ħaġa tal-flus. Dakinhar meta mort id-dar qed b'kollox lill-ommi u l-missier u malajr daħħalthom sħab miegħi f'din il-biċċa xogħol. Kulħadd kien inkarrigat ifittex il-bottijiet u jien imbagħad kont noħodhom biex nibdilhom mal-flus. Ma f'kemm li ngħidlek, bil-kemm bqajt tara bott wieħed mal-art, wara ftit ta' żmien insejna kollox. Għadda żmien u ommi mardet serjament. Niftakar li missieri tgħid kemm kien inkwetat. Ħada għand l-aqwa tobba, imma kollox kien għal xejn. Iktar kemm jgħaddi żmien, iktar kienet sejra għall-ar. Darba smajta titkellem ma' ħabiba tagħha fuq kemm kienet tieħu pjaċir tisfen. Qaltilha li meta kienet żejra kellha żarbun aħmar, li meta kienet tilbsu tgħid kemm kienet tħossha speċjali. U kien hemmhekk li rrealizzajt x'kelli nagħmel. Għal dak il-miliet kelli nagħtiha żarbun bħal dak. U hekk żgur li tħossha sabiħa meta hija tmur tiltaqa' ma' Ġesu. Ġrejt lejn il-ħanut fiċ-ċentru tar-raħal tagħna biex nara jekk kellux żarbun bħal dak. Domt infittex ftit, imma wara ftit għajnejja waqgħu fuq żarbun eċċellenti għal dak li kelli f'moħħi. Imma ħej, kien 25 euro. Min fejn kont se nġib daqshekk flus f'qasir żmien? Ġrejt lejn il-kamra tiegħi biex nara kemm kelli flus fil-karus. Ma kellix biżejjed, x'istajt nagħmel? Min jaf li kieku kelli nsib xi xogħol. Xi wħud minn sħabi ġieli kienu jaqilgħu xi ħaġa tal-flus billi jwasslu xirjiet lil xi anzjani fir-raħal tagħna. Tlaq niġri għand tal-merċa u fit-triq mal-art nara bott tal-luminata. Ftakart f'dak li kienet qaltilna l-allima xi snin ilu. 5 ċenteżmi għal kull bott. Ġbartu, u bdejt indur ir-raħal niġbor il-bottijiet. Kienet xi ħaġa faċli, imma bil-qatra l-qatra, kif jgħidu, timtella l-ġarra. Ommi baqgħet sejra lura u t-tabib ma tgħix ħafna ħajja. Jien bqajt niġbor il-bottijiet u nibdilhom mal-flus. Kien lejliet il-miliet u kont naf li dan se jkun l-aħħar miliet fl-imkien. Batt il-flus kollha li kelli u ġrejt għand tal-ħanut. Sibt iż-żarbun li xtaqt u ġrejt biex inħallas. Dan kien iż-żarbun tant speċjali li bih ommi kienet se tidher tant sabiħa quddiem Ġesu. Kif tajt il-flus kollha lil tal-ħanut, dan qalli li ma kellix biżejjed, kien qed jonqosni 5 euro oħra. Issa x'istajt nagħmel jien? Tort fuq ir-raġel ta' warajja u tlabtu. Sinjur, Annie, rrid nixtri dan iż-żarbun għal ommi. Llum lejlet il-miliet. U dan iż-żarbun huwa l-qies tagħha. Lejla sejra tiltaqa' ma' Ġesu. U sinjur, jien irrida tidher sabiħa fil-ġenna. Dak dar lejja. Ħareġ il-flus u tom lil tal-ħanut. Ġrejt lejn id-dar u għedt lill-ommi li kelli l-isbaħ rigal għal dan il-miliet. Iż-żarbun li hija kienet se tilbes fil-ġenna. Ommi dak il-miliet marret tiltaqa' ma' Ġesu minkejja kollox dak kien l-isbaħ miliet li jien qatt kelli. Kien l-aħħar miliet li jien qattajt ma' ommi. Kien il-miliet fejn jiena tallimt li l-miliet mhuwiex il-festa ta' ħafna tiżjien u attivitajiet, imma l-miliet huwa il-festa tal-akbar rigal li permezz tiegħu Alla urina kemm iħobbna. Ir-rigal ta' ibnu stess. Tallimt kemm l-iżgħar għajnuna tista' tagħmel differenza kbira fil-ħajja ta' persuna li tkun qed tirċivija. Għalhekk, illum nistaqsi lilek, x'qed tagħmel ta' kuljum fil-ħajja tiegħek biex id-dinja ta' madwarek tkun xi ftit aħjar? Qed tgħin xejn lin-nies ta' madwarek li huma fil-bżonn? Jew għalik l-importanti hu li tkun moqdi int u daqshekk? Ġesu ġie fid-dinja biex jurina il-veru imħabba x'inhi. Qiegħed twassal din l-imħabba vera lill-oħrajn, fil-familja tiegħek, mal-grupp tal-ħbieb tiegħek,
Ma dawk li tiltaqa' magħhom l-iskola jew fuq il-post tax-xogħol jew fuq il-postijiet fejn inti tkun spiss. Il-motto tal-ħajja Tommy kien wieħed: dak li tagħmlu mal-inqas wieħed mill-bnedmin ta' madwarkom tkunu qed tagħmluh ma' Ġesu stess. Dan il-miliet ipprova għati rigal sabiħ lil Ġesu billi tibatlu xi ħaġa man-nies ta' madwarek. Forsi imqar permezz ta' tbissima lil xi ħadd li ilek ma tkellem. Għajnuna li inti tagħti mingħajr ma tistenna xejn lura. Jew billi tkun preżenti għal min għandu bżonnok f'mumenti diffiċli. Ommi provat tgħix dawn il-kliem f'ħajjitha. Jien fuq l-eżempju tagħha qed nipprova nagħmel l-istess. Inti fuq ix ini mibnija ħajtek? Fuq Kristu? Jew fuq l-affarijiet materjali? Issa fidejk.